Dewna, x'jgħidula dik? L-ewliemis. L-ewliemis jew? X'inhi? L-ewliemis. U tfisser? Il-birat l-ula. L-ewliemis. Il-birat lura. U l-oħra x'kienet? Hopp! Ara ġejja, żomm naħda, arġa' jdili. Annewwel is-sena l-oħra. Hemm newwel. Annewwel. Ġifier l-aħħar li rajtek hemm newwel Ah, is-sena l-oħra. U l-aħħar li għamlet ċita l-ewmiemis. Tajbata? Jumejn ilu. Qisu li ma tidħol bina. Ejja konfliħa. Ħaniblielek jiena għax semmi sa tallimt qisu li ma tidħqux bina. Għax intom m'għandkomx biex titqu. Aħna tfal kollha bil-ħodba. Aħna tfal kollha bil? ħodba. ħodba. Kienu jaħdu ħamna ġelala. Mbagħad. Imma dak ikun ġelala. Ġeleli, allura kienu joqogħdu jgħannu u dik mill-qala u kien hemm grupp kien joqgħod jgħanni għalhekk. Qisu li ma tidħqux bina. Għax aħna tfal bil-ħodba. Viva, viva, tfal bil-ħodba. Kena kantaw għadbad. Viva, viva, l-bissi l-ħodbi. L-ommu kol hija ħodbija. Aħna tfal kollha bil-ħodba. Il-familja il-ħodbija. L-estra, li f'ħodba u ħodbija ma fiex.